Il-fact checker ta' Times of Malta ġab fi xejn il-kritika li saret tal-proġett tal-picnic area f'Taqali. Diversi esperti li ġew mitkellma mit-Times of Malta konfermaw li l-materjal użat huwa materjal li jintuża f'siti tat-tip u mhux se jwaqqaf il-ħaxix milli jitla'. Il-Times ikkonfermaw ukoll li r-ritratti użati minn diversi esponenti nazzjonalisti, bloggers u podcasters ma tieħdux fix-xhur sajfin, kif ir-ritratti mill-arkivji tat-Times stess meħuda f'dawn iż-żminijiet ikkonfermaw kif bħalissa il-post ikun maħkum minn nixfa kbira. Fl-istess waqt l-esperti li tkellmu mat-Times spjegaw ukoll kif dan il-materjal użat mistenni għajn kontra l-arar fl-istess picnic area f'perjodi li matulhom tinżel ħafna xita. Fil-fatt l-istess filmati li ġibdu t-Times matul il-jum tal-ġimgħa urew kif għalkemm ilha ma tagħmel xita l diversi ġimgħat xorta hemm bnadi li beda jispun tal-ħaxix minnhom. Dan kollu konferma l-istqarrija maħruġa mid-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi u kif ukoll dak li ilu jsostni Jason Mkallef li hu nkarigat minn dan il-proġett f'Taqali. Fl-istess waqt ġab fi xejn il-kritika u tmaqdir tal-Partiti Nazzjonalista kif ukoll ta' diversi bloggers u podcasters li ħarġu jiġru biex jgħidu tagħhom mingħajr ma kienu informati fuq is-suġġett.